Fost diversi kollezzjonijiet ta' materjal stampat, kif ukoll manuskritti li nsibu hawnhekk fil-Biblioteka Nazzjonali, hemm ġabra rikka ta' kodiċi manuskritti. Fiex tikkonsisti din il-kollezzjoni? B'kodiċi manuskritti nifhmu kodba miktuba bl-idejn, appuntu manuskritti. Imma dawn huma kodba ta' tip partikolari. Huma manuskritti li jmorru lura għaż-żmien tan-nofs u li bosta drabi ikunu mżejna b'illustrazzjonijiet u elementi dekorattivi oħra. Nistgħu nsejħulhom il-kodba tal-onja fil-perjodu ta' qabel daħal l-istampar. Nistgħu ngħidu wkoll li kull wieħed minn dawn il-volumi f'din il-kollezzjoni huwa ġawra artistika. Ejjew inħarsu ftit aktar fil-fond u nisimgħu dwar xi karatteristiċi ta' dawn il-volumi f'din il-kollezzjoni. Fejn jidħlu illuminated manuscripts? M'għandniex kollezzjoni kbira, hija pjuttost żgħira, qed nitkellmu fuq xi 20 manuskritt bejn wieħed u ieħor. Però alla volja l-kollezzjoni hija żgħira hemm ħafna xogħlijiet li huma ta' interess kbir. Naħseb il-maġġoranza ta' daw il-kodba huma tas-seklu 15. Hemm oħrajn li huma iżjed u ftit li huma iżjed antiki u oħrajn li huma eqreb lejn żmienna. Semmejna iż-żmien tan-nofs. Imma fuq liema perjodu partikolari qed nitkellmu. X'inhu l-isfond storiku Malti ta' dawn il-manuskritti? Dak iż-żmien konna għadna kienu għadhom ma ġewx il-kavallieri Malta, però l-impatt tal-miġja tal-kavallieri huwa impatt konsiderevoli fuq il-kollezzjoni tal-biblioteka. U raġuni għalfejn dan huwa l-każ għax il-kavallieri kienu obbligati li meta jmutu iħallu il-kodba tagħhom lill-Biblioteka tal-Kavallieri. U hekk għandna numru konsiderevoli ta' kodba manuskritti li huma kienu qabel parti mill-kollezzjonijiet privati biex ngħidu hekk tal-Kavallieri. Plus ukoll storikament kien hemm monasteri li ġew assorbiti mill-Ordin ta' San Ġwan. Għalhekk ukoll il-kollezzjonijiet tagħhom ġew parti mill-kollezzjoni tal-Ordni. Dawn il-manuskritti ma nkitbux bil-Malti. Nisimgħu ftit aktar dwar x'lingwa jew x'lingwi differenti fihom. Ħafna minnhom huma miktubin bil-Latin. Mhux kollha jkun hemm manuskritti wkoll li huma mħaltin, taħlita tal-Latin, Franċiż, ġifieri ssib minn kollox. Però il-maġġoranza tal-kitba hija bil-Latin. L-isfidi skont il-tip ta' kitba għax il-provenjenza, ġifieri minn fejn ġew, meta nkitbu, dawk kollha għandhom impatt fuq it-tip ta' kalligrafija li tintuża. Allura wieħed irid ikun studja dak li nsejħulu l-paleografija biex wieħed ikun jista' jiddeċifra il-kitba. Ukoll jekk qed insemmu kitba bil-Latin, ikun hemm sitwazzjonijiet fejn ikun hemm ħafna abbreviations. Allura, peress li jkun hemm l-abbreviations inti trid tifhem l-abbreviations għal xiex qed jirreferu. Teżori bħal dawn huma denji ta' studji varji. Hemm numru ta' pubblikazzjonijiet varji, studjużi kemm lokali kif ukoll barranin, studjużi li bħali huma interessati fl-istorja tal-arti allura iħarsu lejn dawn il-kodba mill-lat storiku-artistiku u hemm pubblikazzjonijiet fuq hekk. U hemm min ukoll jinteressaħ il-kontenut testwali. Pereżempju hemm ktieb li huwa fuq l-accounts, l-istorja tal-accounts u l-bookkeeping. Allura dak il-manuskritt huwa interessanti għall-storiku tal-accounts għal dak il-lat, mhux mill-lat estetiku biex ngħidu hekk. Xi darba dawn il-volumi f'din il-kollezzjoni kienu għand xi familji onja. Min jaf kemm nies differenti qalbu fihom. Mela kif spiċċaw fil-Biblioteka Nazzjonali? Meta nħarsu lejn il-membri tal-Ordin ta' San Ġwan, dawn kienu nies ta' ċertu għana. Allura ma nistaġbux li jkollhom manuskritti ta' dan it-tip. Però lejn l-aħħar tal-Medjuevu, l-bidu tal-Rinaxximent, ukoll qed inħarsu lejn patrons li huma lilin minn nobiltà
u qed inħarsu lejn pereżempju in-nies li għandhom il-businesses li jifilħu wkoll li jkollhom manuskritti ta' dan it-tip. Però naħseb l-eżempji li nistgħu naraw Malta huma iżjed marbutin man nobiltà, membri tal-ordni, nies ta' ċertu status fis-soċjetà. Manuskritti bħal dawn insibuhom f'biblioteki oħra il barra minn Malta. Kemm hi unika din il-kollezzjoni? Naħseb kull manuskritt huwa uniku fih innifsu. Allura meta jkollok eżempju huwa dak. M'hemmx eżempju oħrajn. Avolja nistgħu nħarsu lejn eżempji li huma mpittra li lejn l-aħħar tal-produzzjoni tal-manuskritt biex ngħidlek u l-bidu tal-produzzjoni li hija stampata, hemmhekk qed inħarsu lejn kotba li huma stampati, però mbagħad iddekorati bil-idejn. Allura forsi wieħed iħares lejn l-aspett stampat bħala mhux daqshekk uniku. Avolja ftit qatt fadal eżempji fid-dinja ta' dik in-natura. Però mbagħad id-dekorazzjoni tkun unika għax tkun apposta għal dak l-eżempju. Ta' min issa nħarsu ftit lejn il-manuskritt innifsu. Hemm illustrazzjonijiet, dekorazzjonijiet differenti. U dekorazzjonijiet huma interessanti għax jgħinu lill-qarrej jew min qed jqalleb il-ktieb biex isib il-post u jkun jista' jinnaviga l-ktieb tajjeb. Jekk inti semmejt stampi, illustrations li jistgħu jkunu minjaturi li ġieli jkunu id-daqs tal-paġna. Dawk qed jindikaw importanza. L-importanza tas-sezzjoni li tiġi wara. Jekk inħarsu lejn l-inizjali li għandu ċertu kobor, tista' l-inizjali jkollha xena, allura hemm l-element ta' narrattiva. Dawk ikunu iżjed importanti mill-inizjalijiet li kull ma jkollhom ftit dekorazzjoni. Hemm l-element ta' deb ukoll, iżjed ma jkun hemm deb, iżjed qed tindika l-importanza tas-section. Jekk ikollok inizjali mingħajr deb, pereżempju, kull ma jikbira linja jew tnejn, allura section mhix daqshekk importanti. Semmejt ukoll il-marġini, ġifieri madwar il-paġna, jkun hemm ukoll dekorazzjonijiet madwar il-paġna. U dawk huma indikazzjoni kemm tal-importanza ta' dik il-paġna kif ukoll tal-perjodu meta l-ktieb sar. Għax fil-bidu ma nsibux dak it-tip ta' dekorazzjoni, iżjed qrib lejn żminijietna fil-Medjuevu insibu l-marġini. Biex jinħolqu dawn id-dekorazzjonijiet, l-artisti involuti jrid ikollhom teknika u kreattività. Fil-ktieb ta' Sant'Antnin li iżjed li nsibu ma' illustrazzjonijiet, ġifieri xeni fil-fatt kważi kull paġna fiha xena tal-istorja tal-ħajja jew il-mirakli ta' Sant'Antnin. U mbagħad ikollok inizjalijiet taħt fejn hemm it-test li qed jiġi illustrat. Forsi mhux l-aħjar eżempju biex niġbru dawk l-eżempju kollha, però jekk qed nitħarsu lejn Books of Hours li huma kodba tal-talb fejn wieħed għandu volum kbir mhux ħażin u jrid jinnaviga dal-volum b'mod prattiku, hemmhekk insibu eżempji varji u nistgħu naraw mbagħad flimkien. Manuskritt li kien parti minn kollezzjoni ta' membru tal-Ordin ta' San Ġwan, il-Baliju ta' Breteuil. Huwa manuskritt Franċiż ta' żmien tas-seklu 15 u fih hemm bosta illustrazzjonijiet bid-deb, xeni tal-ħajja tal-Madonna skont il-talb differenti
tal-Uffiċċju Divin. Il-ktieb ukoll fih elementi oħrajn, xeni oħrajn marbutin mal-passjoni ta' Kristu, mal-Salm ta' David. Allura min qed jitlob fuq dan il-ktieb jkollu l-indikazzjoni tal-liema section qed irid iħares lejh skont ix-xena li qed tiġi rrappreżentata. Il-kuluri huma vivaċi u vibranti, kważi jaqbżu minn fuq il-karta. Huma materjali naturali. Min kien jaħdem id-dekorazzjoni ta' dawn il-manuskritti kellu sorsi differenti, sorsi minn pjanti, minn annimali, minn minerali. U ċertu minerali, jekk pereżempju se nsemmu speċifikament minerali, huma ta' preġu ikbar minn oħrajn. Jekk inħarsu lejn il-kulur ikħal, pereżempju, hemm il-preġu tal-lapis lażuli. Allura meta wieħed jara dak it-tip ta' materjal li qed jintuża f'manuskritt, wieħed jista' jgħid li dan il-manuskritt huwa ta' ċertu preġu. Interessanti li dawn il-volumi huma magħmula minn folji ta' parċmina u mhux mill-karta. Għaliex? Il-parċmina hija materjal b'saħħtu. Allura il-fatt li dawn il-manuskritti baqgħu għandna huwa anke bis-saħħa tal-fatt li l-materjal li ntuża huwa materjal li jippreserva ruħu b'mod tajjeb, aħjar mill-karta. Nistgħu naraw eżempju ta' manuskritt miktub fuq il-karta, nistgħu ngħidu li kważi dawk huma iżjed rari mill dawk magħmulin fuq il-parċmina, għax iżjed hemm ċans li dawk jintilfu. U inqas kienu meqjusin bħala oġġetti ta' preġju. Il-parċmina, il-proċess biex wieħed jagħmel il-parċmina u proċess twil ħafna, allura kienu jinvestu ħafna ħin biex ikunu jistgħu jikkreaw dak it-tip ta' materjal. Allura l-oġġett huwa oġġett ta' preġju meta il-parċmina tkun ta' ċertu daqs li jfisser hemm ħafna annimali, ħafna ġlud ta' annimali li kreaw dak il-ktieb. U allura qed nħarsu lejn eżempju ta' oġġett li jiftaħru bih. U għandna ftit eżempju nistgħu naraw pereżempju il-ktieb ta' Sant'Antnin huwa oġġett ta' ċertu daqs, mhuwiex ktieb żgħir, huwa ktieb li wieħed jiffanfra bih. Żgur kien muri lil dinjetarji kbar importanti li kienu jżuru l-Abbazija ta' Sant'Antnin. Però anke fejn il-kodba huma żgħar, il-parċmina għandha aspett li jikkomplementa l-kwalità wkoll il-kwalità prezzjuża tad-dekorazzjoni. Allura inti meta tqalleb ktieb bħal dawn tħoss li għandek xi ħaġa prezzjuża. Spiss għandna din l-immaġni li l-kodba manuskritti kienu jsiru ġo monasteri li huwa veritier. Hemmhekk hemm dawk li nsejħulhom l-iskrittorji fejn il-monaċi kienu jaħdmu fuq il-kodba, kienu ġieli anke jagħmlu l-ktieb mill-bidu sal-aħħar. Però ma' żmien meta l-industrija tal-ktieb saret iżjed importanti u kellha bżonn taqdi klijenti diversi, mhux dawk reliġjużi biss, jew papiet, jew isqfijiet, jew imperaturi, fi żmien meta l-industrija kellha bżonn tissodisfa anke l-istudent. Allura il-produzzjoni saret iżjed lajka. Allura naraw li nies li mhumiex reliġjużi jitgħallmu kif jippreparaw jiktbu l-manuskritti u jiddekoraw l-manuskritti ġo kuntest ta' monasteru u eventwalment jiftħu businesses barra mill-kuntest reliġjuż.
U għandna eżempju li nista' nurikom li huwa ta' din natura fejn għandek businessman li qed jopera b'dan il-mod, ġifieri qed jissodisfa klijenti li mhumiex klijenti marbutin ma' monasteru. Għandna ktieb li huwa interessanti ferm, li huwa interessanti għal żewġ raġunijiet. Jew ħafna raġunijiet se nsemmi tnejn. Huwa ktieb ta' ġabra ta' testi differenti, l-iskriba huwa msemmi fil-ktieb innifsu, u da kellu business tajjeb, u kien jikkolabora tajjeb u spiss ma' illuminatur ta' ċertu preġju jismu Jean Colomb, li huwa artist li spiċċa il-proġett li kienu bdew il-Limburg Brothers ta' Richard de Duc-de-Berry. Naħseb meta nsemmu l-Illuminated Manuscripts, naħseb l-ewwel eżempju li jiġina f'moħħna huma il-Richard de Duc-de-Berry. U dawk kienu bdew mill-Limburg Brothers, oħrajn u mbagħad l-aħħar li kien ħadem fuq il-manuskritt kien Jean Colomb. U aħna għandna l-fortuna li għandna ktieb li kien impitter minn Jean Colomb innifsu, mhuwiex iffirmat, imma l-istil, ġifieri l-istil huwa tipikament tiegħu u l-fatt li ħadem ma' dal-iskriba hija konferma li dan huwa xogħlu. Tkellimna fuq il-kontenut u fuq l-elementi dekorattivi. Isimgħu ftit fuq il-kopertini ta' dawn il-manuskritti. Il-xhur ta' ħafna mill-manuskritti li għandna l-biblioteka huma oriġinali. Sintendi kien hemm minnhom li forsi kellhom jiġu rilegati mill-ġdid, imma l-maġġoranza tagħhom huma għadhom bil-legatura oriġinali. Ir-raġuni li ħafna minnhom kienu legati bil-parxmina. U l-parxmina li hija ġilda ta' annimal tiflaħ ħafna umdità u tiflaħ ħafna sħana, tiflaħ anki ma titqattax malajr. Sintendi hemm minnhom li għandhom dekorazzjoni fuqhom, hemm minnhom m'għandhom xejn fl-isem tal-volum, però dak iż-żmien dejjem anke għadna sal-lum naħseb jiena aħna nħobbu niddekoraw. U dak iż-żmien ġieli ma l-isem kien jagħmel dak li jgħidulu flourishes, kien qisu jberflu u jagħmlu iżjed sabiħ. Hemm minnhom li għandhom legatura interessanti għax jgħidulu bil-ġilda hekk mal-parxmina jgħidulu lacing li fih innifsu huwa sabiħ ħafna. Il-kopertini ta' dawn il-manuskritti għandhom importanza kbira. Meta inti iżżomm l-oriġinalità mal-ktieb, inti ġilli ħafna drabi tkun tista' addirittura tkun taf min għamlu il-legatura. Mhux dejjem ta' jkollok imma inti tara pattern. Kultant meta tarhom daqqa tgħidha probabbli l-istess persuna għamilhom għax ikollu stil differenti. U diskantejna fl-esperjenza li kelli mal-kodba u hekk. Bħal dejjem, anki fl-antik, għax jgħidu l-antik kien tajjeb ħafna. Kien hemm min legaturi li kienu bravi u tajbin ħafna, u kien hemm legaturi li kienu daqsxejn traskurati wkoll, ġifieri mhux ta' li għamlu xogħol tajjeb ħafna, ġifieri anki dak iż-żmien għax ngħidu llum, anki dak iż-żmien kien hemm min kien traskurat u kien hemm min kien tajjeb. Rajna dekorazzjonijiet fil-manuskritti. Hemm dekorazzjonijiet fil-kopertini? ċertu dekorazzjonijiet hemm minnhom ikollhom armi pereżempju fuqhom, hemm minnhom ikun sempliċement dekorazzjoni, ġifieri, fjuri u hekk. U hemm minnhom pereżempju li jkunu tooled biex ngħidlek bid-deb, ġifieri, u ħafna drabi dal-tooling ikun bil-fjuri u hekk, ġifieri.
U hemm minnhom li huma riġidi wkoll bħala legatura minnhom floxxi ngħidlhom li jkunu rotop u dak ukoll għandek inti dak differenti. U mbagħad hemm minnhom jiġifieri li meta jagħmlu l-isem u hekk jiddekorawh ukoll dal-flourishes bil-Malti naħseb iżjed kelma qrib hija il-berfili berflu il-dan biex jagħti il-dekorazzjoni lill-kitba kif ġili naraw. U mbagħad hemm minnhom illi żiedu il-karta dekorattiva. Issa di l-karta dekorattiva kienet tkun block printed paper, dak kan nsibu ħafna ġili jużaw anki fil-qoxra ta' ġewwa jagħmlu biha. Tantu veru, tant kienu jintużaw li ħafna drabi kienet tiġi mill-Italja minn ditta Remondini minn Bassano li kellhom aġent hawn Malta, ġifieri kien jixtri għan-nom ta' Remondini u infatti hemm waħda minnhom darba niftakar kont sibt waħda addirittura bis-salib ta' Malta pointed cross. Ġifieri probabbli saret għalihom għall-arkivju tal-ordni. Dawn il-volumi ta' manuskritti f'din il-kollezzjoni huma teżori li ftit li xejn huma magħrufa. Ċertament jistħoq li din il-kollezzjoni tikseb aktar għarfien u apprezzament. B'hekk wasalna fit-tmiem programm ieħor ta' Kitbiet Minsija. Għal darb'oħra.